Bejn Ottubru u Diċembru li għadda twaffqu 7,000 vettura fi spezzjonijiet ta' traffiku li saru mill-Pulizija. Ikkonfermat dan stqarrija tal-Pulizija hekk kif spjegat li f'dawn l-istess spezzjonijiet inħarġu mijiet ta' kontravenzjonijiet għal ksur ta' regolamenti ta' traffiku. L-iżjed kontravenzjonijiet komuni kienu ta' vetturi li ma kellhomx il-fanali jiexelu kif suppost, vetturi mingħajr pjanċi ta' reġistrazzjoni mwaħlin skont il-liġi u xufiera li ma kinux libsin iċ-ċinturin tas-sigurtà. Fil-110 spezzjonijiet li saru f'Ottubru ddominaw anke kontravenzjonijiet għal sewqan mingħajr liċenzja jew liċenzja skaduta, kontravenzjonijiet fuq ħġieġ tinted u kontravenzjonijiet minħabba numru eċċessiv ta' persuni f'karozza waħda. Kien hemm ukoll taxi li rċeviet kontravenzjoni għaliex il-passiġġiera ma kinux lebsin maskra. F'10 spezzjonijiet minnhom kien hemm persuni li nstabu f'pussess ta' droga kannabis u crashers filwaqt li żewġ sewwieqa nstabu jsuqu taħt l-effett tal-alkoħol wara test tal-breathalyzer. F'Novembru saru 115 ispezzjoni bi 13 persuna nqabdu fil-pussess ta' droga kif ukoll żewġ sewwieqa inqabdu jsuqu taħt l-effett tal-alkoħol u sewwieq ieħor irrifjuta li jagħmel it-test. Waqt fiċċijiet li saru fil-vetturi, il-Pulizija sabet ukoll persuna fil-pussess ta' pepper spray u anke żewġ armi tan-nar. Fix-xahar ta' Diċembru, il-ħidma intensifikata għal festi e kif saru madwar 150 ispezzjoni. Hawnhekk 14 persuna inqabdu jsuqu taħt l-effett tal-alkoħol wara li sarilhom test tal-kampjun tan-nifs. Minn fiċċijiet li saru f'numru ta' vetturi, il-Pulizija sabet sustanza allegatament droga, grinders u oġġetti relatati mal-użu ta' droga. Dan filwaqt inħarġu akkużi fil-konfront ta' 13 sewwieq tal-inqabdu jsuqu b'veloċità eċċessiva. Dwar dawn l-ispezzjonijiet, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa qal li dawn l-ispezzjonijiet se jkomplu jsiru matul il-jiem, ġimgħat u xhur li ġejjin. Il-Korp tal-Pulizija huwa kommess li pajjiżna jkun sigur f'kull aspett, inkluż li jassigura l-ordni u s-sigurtà fit-toroq tagħna f'kull ħin tal-ġurnata.